Il-każi ta' aggressjoni fuq edukaturi fl-iskejjel ta' Pembroke f'Talhanda ma kinux każi iżolati, sostna dan il-President tal-MUT Marco Bonnici waqt intervista fil-programm NetTM fejn żvela li din il-ġimgħa kien hemm żewġ inċidenti oħra li ma ġewx irrappurtati. L-inċidenti ovvjament ta' il-ġimgħa daw li ġew irrappurtati għax kien hemm tnejn oħra li ma ġewx irrappurtati. Il-President tal-MUT esprima disappunti għaw li ċertu xolijiet li suppost ikunu għal żmien temporanju qed jitħallew għal rieħhom dan bil-konvenjent għall-għalliema u l-istudenti. Containers li hemm fl-iskola primarja ta' San Pawl il-Baħar li ilhom is-sajm sa fejn nafhim madwar sentej. Daw kienu miżura temporanja. Il-problema li għandna u li ovvjament għandna anke bħala pajjiż li hemm it-tendenza li miżur temporanji ma jibqgħux temporani, jew inkella idhom numru ta' snin iżjed mill-istipulat. Kien hemm il-pjanijiet li pereżempju l-iskola sekondarja ta' Żejtun isser estensjoni fuqha. U kien hemm pjanu suq diġà ġa sar fejn l-istudenti ma daħlux hemm imma daħlu fl-iskola oħra biex tilqa' għax xogħlijiet li kellhom isiru dis-sena. Ġimgħa tul dis-sena suppost l-iskola ta' Żejtun suppost għaddejn ix-xogħlijiet biex ikun hemm is-sulari l-ġodda. Però daw ix-xogħlijiet ma mlewx. Fost l-oħrajn huwa hemm referenza l-istat ta' suppost kola ġdida tal-awra. Skola ġdida tal-awra. Imma skola ġdida tal-awra nafu li għadha fl-istadju mhuwa vantaġġej xifieri jiena insertajt ikolli mmur hemmhekk biċċi spiss u qiegħda fl-istadju tal-ewwel solar u għadha bidiet. U għatenna li l-iskejjel għandhom ikunu l-post veru tal-edukazzjoni. Nbat messaġġ u leader messaġġ qed jinbat li l-iskola huwa post tal-edukazzjoni. Mhux post għall-affarijiet oħra. Marco Bonnici sostna li l-MUT se tibqa' titkellem ma' drittijiet tal-għalliema u l-edukaturi. Pjuttost voċifer fis-sitwazzjoni ġwej tista' tgħid ma tħaddix ġimgħa li ma jkunniex xi kwistjoni tiġi rappurtata nkunu qegħdin naħdmu fuqha. Ovvjament, aħna finalment trade union u l-azzjonijiet lesse noħduhom u fil-passat ħaddihom ukoll. U l-ġurnal Times of Malta tiskriva sitwazzjoni preżenti fl-iskejjel bħala waħda li għandha bżonn riforma radikali għaliex is-sistema qed tfalli u l-vittmi ta' dan kollu qed ikunu l-istudenti u l-għalliema. F'dan l-editorjal intqal li hemm bżonn pjan ċar mill-gvern sabiex il-viżjoni fl-edukazzjoni ma tibqax waħda imċajpra.